darba kontu qegħdin tiklu l-ħobs. Għajdi li daqsxejn din l-istorja. Ma tantx xi ħaġa li ħaniftaħar biha, x'ux dal-mistħija ħafna fil- L-ewwel darba li tlajna l-Etjopja, kont qed nibnu razzett, u ovvjament ta' Maltin jew ta' Ewropew ħanagħmel hekk tajjeb, tirraġuna isma' konna 10 minn nies għamilna l-ħobs għalina tellajnihom magħna. U sarilna l-ħin għall-ikel wara ġurnata xogħol, ġifieri kellna bżonn nieklu. U ma kienx biżżejjed għal kulħadd, ġifieri kienu hemm xi 30-40 ruħ oħra magħna fosthom tfal, nisa. U dak il-ħin hekk tekkilna f'moħħna għadna il-ħobs li għandna nippruvaw nżommuh għal ġurnata sħiħa. U kulħadd kien in-nofs tiegħu bdejna neħbew wara l-ħaxix biex ma jarawniex nieklu. Għax inti tiddejjaq tikol Għax qudiemhom. tiddejjaq ma kienx biżżejjed għal kulħadd, allura kienet impossibbli u aħna ma stajniex noqogħdu bil. Staħbejtu biex tiklu intom, Eżatt. sew. U ġara? F'daqqa waħda narawhom ġejjin f'torri ta' bajtar ta' xewk, ġifieri mqaxxar, ipoġġuh mal-art u aħna striħajna minn ġewwa xedna hija għandhom xi jieklu. Tajjeb għax vera bdejna ninkwetaw fl-istess ħin. U mbagħad imma biex vera jġibu bżibel tiġi, jaqbad tifel minnhom jaqbad l-ewwel waħda qabel kienu huma ġew offrew lilna taf kif tiġi. Għax meta xi ħadd illi m'għandu xejn jara kif jagħmel u jtik, bżibel tiġi hu. Daw jixxerjaw qed li Dorjen Kollox inti. jixxerjaw. Tajthom tajt wieħed tifel biċċa ċokkolata tifel. Darba minnhom kien hemm ma xtallajna xi affarijiet magħna u kien hemm tajna biċċa kaxxa żgħira ċikkolata lil wieħed tifel. U bdejt ngħidlu ħuda ċikkolata, ħuda dil-biċċa ċikkolata qabad u daħħalha fil-but tal-qmis. U jiena bdejt nipprova nispjegalu li hekk ħajħalliha hemm ħadd inħall jew se titafex u mhux se jirnexxielu jiekolha. Imma rrid jaqsama ma' xi ħadd ieħor għalli le issa noħodha wara. Basta jaqsama sa dik kienet daqstikka. U bdiet iddub dak U ma ovvjament kienx mhux qed jirrealizza li daħat inħall u xorta. pakkett aħna l-istess ħaġa. Badna tifel partikolari, ridna ntuħ trit għalih innifsu ġifieri waħdu mhux qiegħed mal-oħrajn da seta' bil-kwit kollu jiftħu jieklu għall-affarijiet tiegħu, marelli taraħ imur jaqsmu mal-komplament kollu. Sinjuri, dawn huma l-istejjer ta' nies li m'għandhomx u qegħdin jagħtu. Aħna għandna mela ra kemm għandna nagħtu iżjed. Jekk tittarek tal-videos ta' Xarabank, qafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlinna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkum minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellaw video ġdid, qafas subscribe.